Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U tal-eżis l-lum da' sagrifiċċju qegħdin nofruh għal James, Mary u Charmaine Herney. Ekku fil-Vanġelu l-lum ser niltaqgħu ma' Ġesu għal darb'oħra imqajjem li ser imur iżur lid-dixxipli tiegħu. U d-dixxipli ser jarfuh mill-feriti li kien iżomm fuq. Ejjew nitolbu l-Mulej llum jagħtina l-grazzja biex aħna narfuh ukoll bil-feriti li nġorru f'ġisimna u narfuh ukoll fil-feriti tad-dinja. Kull ma nagħmlu mal-iżgħar fost ħutna nkunu nagħmluh miegħu. Walek jew issa nitħejjew tajjeb għal din l-laqgħa ma' Ġesu billi nitolbuh maħfra għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla nġbart flimkien nies minn kull ġens u l-koll qalb waħda faħru l-isem tiegħek. Għamel li daw kollha li ħadu tweli ġdid fl-ilma tal-Magħmudija jintrabtu ħaġa waħda bejnietom fl-istess tqarrija tal-fidi u fl-istess imġiba ta' ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ngħidu flimkien il-glorja. Glorja l-Alla, fil-għoli tas-smawiet, paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk nagħtuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, waqt li r-raġel il-magħtub kien imqabbad ma' Pietru u Ġwanni, in-nies mistaġba l-aħħar ġrew il-koll flimkien lejhom, ħdejn il-portiku li jgħidulu ta' Salamun. Pietru kif rawhom qalilhom, nies ta' Iżrael, x'intom tistaġbu b'dan? Jew x'intom tħarsu lejna, jista' konna aħna li bħilitna jew bit-tieba tagħna għamilna lil dan ir-raġel jimxi. Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob, Alla ta' missirijietna igglorifika lil qaddej tiegħu. Ġesu li intom itradejtuh u ċħadtuh quddiem Pilatu, għalkemm dan kien qataħħa li jitilqu, intom ċħadtu il-qaddis u l-ġust. Tlabtu il-ħelsien ta' wieħed qattil u qtiltu lill-awtur tal-ħajja. Imma Alla qajmu mill-imwiet
u ta' dan aħna xhieda. Kien bl-isem ta' Ġesu li permezz tal-fidi f'dan l-isem li dan ir-raġel li intom tafuh u qegħdin tarawh ħa saħħtu. Hija l-fidi fih li tagħtu saħħtu għal kollox qudiemkom il-koll. Issa ħuti jiena naf li kemm intom u kemm il-kapijiet tagħkom għamiltu dan għaliex ma kontux tafu. Imma bekk Alla temm dak li kien ħabbar sa minn qabel fom il-profeti. Jiġifieri li l-Messija tiegħu kellu jbati. Indmu mela u werġgħu lura minn dnubietkom biex jinħafrulkom. Hekk jiġu żminijiet ta' mistrieħ mingħand il-mulej li jibgħatilkom il-Messija li għażilkom. Li hu Ġesu li għalissa għadu jibqa' fis-sema sa ma jseħħ it-tiġdid kollu li fl-modi semma Alla fom il-profeti Quddiesa tiegħu. Mosè ukoll qal: il-mulej Alla tagħna iqajmilkom profeta bħali minn fost ħutkom, lilu isimgħu f'kull ma jgħidilkom. U jiġri li kull min ma jismax minn dan il-profeta jinqered minn qalb il-poplu. U l-profeti kollha ibda minn Samwel u dawk li ġew warajh il-koll tkellmu u ħabbru dawn il-jiem. Intom ulied il-profeti u werrieta tal-pat li Alla għamel ma' missirijietkom meta qal lil Abraham: f'nislek jitbierku il-ġnus kollha tal-ard. Kien għalikom l-ewwel li Alla qajjem il-qaddej tiegħu u batu iberikkom billi kull wieħed minnkom jerġa' lura minn ħżunitu. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Mulej sittana, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. X'inhu l-bniedem biex tiftaħar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih. Ftit inqas mill-Alla għamiltu, bis-seb u l-ġmiel żejjintu. Qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk, kollox taħt riġleh qedlu. In-naċ u l-baqar kollha sal-bejjem tax-xari, l-asafar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li jterra fil-baħar. Mulej sittana, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Alleluja, alleluja. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien id-dixxiepli ta' Emmaus kienu qegħdin itarfu xi ġralhom fit-triq u kif kienu għarfu lil Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Kif kienu għadhom jitkellmu, Ġesu innifsu waqaf nofshom u qalilhom: Islim għalikom. U ma twerru bil-biża' għax ħasbu li qegħdin jaraw xi fantażma. Iżdu qalilhom: għaliex tħawwadtu? Għaliex dan it-tħassib kollu f'qalbkom? Araw idejja u riġlejja, jiena hu, missuni, u bifhmuha li l-Ispirtu m'għandux laħam u għadam bħalma qegħdin taraw li għandi jien. Huwa u jgħidilhom dan u rihom idejh u riġlejh. Iżda billi huma fil-ferħ tagħhom kienu għadhom ma jridux jemmnu u baqgħu mistaġba qalilhom: għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn? U ma resqulu qudiemu biċċa ħuta mixwija u ħada u kiela qudiemhom. Imbagħad qalilhom: meta kont għadni magħkom qedtilkom dawn il-kelmiet, jeħtieġ li jseħħ kull ma nkiteb fuqi fil-liġi ta' Mosè, fil-profeti u fis-salmi. Imbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura u qalilhom: hekk kien miktub li l-Messija jbati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema għal maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu l-ġnus kollha, ibda minn Ġerusalemm. Intom xhud ta' dan. Il-kelma tal-mulej. U teleżis qegħdin inkomplu din il-mixja tal-qawmien ta' Kristu mill-imwiet.
U l-Vanġelu tal-lum ikompli ma' dak tal-bieraħ. Dawk id-dixxipli li kienu sejrin lejn Emmaus, Ġesu jiġi jilħaqhom, iħeġġilhom qalbhom billi ifehmhom l-affarijiet dwar il-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu mill-istess kelma talla mill-Iskrittura u ma jistednuh biex jibqa' magħhom u hemmhekk jarfuh fil-qsim tal-ħobs. X'in jiġri dan jitilqu jiġru u nibdew il-Vanġelu tal-lum. Immorru ħdejn id-dixxipli l-oħrajn li kienu miġbura Ġerusalemm biex ikunu xhud tagħhom, xhud tal-qawmien ta' Kristu. X'in kienu hemmhekk imbagħad Ġesu jidħol fosthom. X'jagħmel Ġesu l-ewwel ħaġa li jgħidilhom? Ġesu jgħidilhom isliem għalikom. Dan Ġesu li bħala Kristu mqajjem l-ewwel messaġġ tiegħu dejjem isliem, il-paċi. L-istedina li jagħtina Ġesu dejjem. Jekk aħna nafdaw fih, jekk nersqu qribu, Ġesu dejjem jagħtina dik il-konsolazzjoni, il-paċi, isliem. Ma jfissirx li jneħħi s-salib, ma jfissirx li jneħħi id-tbatija. Dak jista' jagħmlu jekk irid u meta jrid għall-akbar glorja tiegħu. Però jista' jagħtina l-konsolazzjoni fil-qalb tagħna. U meta din ma tiġix irid nistaqsi ma tgħid għaliex. Tgħid qed impoġġi lili nnifsi qabel Alla, tgħid qed nimponi l-idejat tiegħi fuq Alla, u mbagħad inkun frustrat jew frustrata u allura nifga il dik il-paċi li jagħtini l-mulej. Sant Injasju ċar ħafna, jekk hemm deżolazzjoni, irrid nara x'inhi l-kawża. Ħafna drabi tkun jien stess, jekk ma ħoss il-paċi, minħabba xi kawża, minħabba xi ħsieb, minħabba xi dnub tiegħi. Jista' jkun Alla f'każilari biex ġalni nemmen u nafda aktar fih, u jista' jkun il-ħażin permezz ta' xi tentazzjoni. Però hawnhekk imbagħad fil-Vanġelu Ġesu jurihom min kien billi jurihom il-pjagi tiegħu, id-deħu saqajh u l-kustat. U dawn jemmnu min kien permezz tal-pjagi. U jista' jkun ukoll aħna fil-ħajja tagħna xi kultant narfu nsibu l-Alla anke minn xi trauma li nkunu għaddejna minnha. Xi diffikultà li dak il-ħin narawha li forsi waqa' kollox, imbagħad jgħaddi żmien, jgħaddi snin u nindunaw li dik kienet grazzja mill-mulej. Li kieku ma ġarax dak, kieku l-ħajja tiegħi kienet tieħu triq oħra totalment differenti. U joħorġu ħafna doni moħbija, ħafna grazzi minn dak is-salib. Allura bħalma li Ġesu nistgħu narfuh mill-pjagi, bħalma d-dixxipli jarfuh mill-pjagi, l-istess nistgħu narfuh kemm fil-ħajja tagħna, fil-pjagi li aħna nġorru, u nistgħu narfuh u nsibuh ukoll fil-pjagi tal-oħrajn. Mo speċjali dawk li qed inibatu meta aħna nagħtuhom l-għajnuna tagħna, meta aħna nieħdu ħsiebhom. Ejjew nitolbu l-mulej jagħtina di l-grazzja llum li l-esperjenza tiegħu tal-qawmien mill-imwiet inkomplu ngħixuha, inkomplu nixxenqu dik il-paċi u jekk m'għandniex paċi naraw x'inhuma l-kawżi ta' dawk in-nuqqas ta' paċi u mhux hekk biss, imma nippruvaw insibu l-mulej anke fil-pjagi tagħna u fil-pjagi tal-oħrajn. U flimkien ma' dan jew ukoll inżidu t-talbit tagħna. Qegħdin għaddejjin minn dan iż-żmien tal-pandemija, pjaga kbira mad-dinja. Aktar minn 100 sen ilu. Allura noffrulek mulej Ġesu il dawk kollha li qegħdin nibatu għenna fejn nistgħu aħna nagħtu dik id-daqqatit biex inkunu ta' ġid għalihom.
Nitolbuk Mulej Ġesu kompli jieqaf mal-mexxejja tal-pajjiżi ma' dawk kollha li qegħdin jieħdu d-deċiżjonijiet. Ejna ikunu sinċira fil-qalb tagħhom kif ukoll tihom l-erf u l-għaqal biex jieħdu l-aħjar deċiżjonijiet għal ġid tan-nies. Kun ma' dawk li qegħdin ibatu, ma' dawk li qegħdin imutu, eluf ta' kuljum. Xi kultant aħna nqisuhom bħala numri. Għal dawk kollha li qed jiskopru li huma morda, għal dawk kollha li qegħdin jitilfu x-xogħol jew li qegħdin ibatu f'dik ċirkustanza li qegħdin ngħixu fiha. Dan kollu missier ħanin flimkien mat-talb li ieħor li għandna f'qalbna nofrulek issa ma' dal-ħobs u ma' dal-inbid u nħallu f'idejk biex inti tibdlu għal ġid tagħna. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Kristu għamil mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Kristu għamil mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Lil Kristu tal-ħdejja, jissid wissultan, Rebi fuq il-mewt, għawiet u setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammil mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Itolbu ħuti bil-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mill-idejk is-sagrifiċċju għat tifħir il-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' bis-sliem mulej dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek biex irroddulek ħajr tal-liwlied ġodda lill-Knisja u biex tħaffef tibatilna l-għajnuna tiegħek mis-sema. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq, niżżoħħar lill-mulej għala tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej ta' jibtaġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu u l-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bleda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk da' l-offerti, bil-barka tal-Ispirtu tiegħek, biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati, ħal ħobs radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u rraddulek ħajr għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jiena nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa l-Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Spiritu Quddies tal-mulej, dawa lil-moħna, lil-qalbna bizmin, kuna lina s-ser, milja ta' kull fer, għawi lil-ruħna mulej. Wejja wissa, hekk flimkien magħkom, nagħmlu it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti nsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik,
biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima Quddiesa li biha ċelebrajnieh jagħtina l-għajnuna f'dej il-ħajja u ħejjuna għall-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. U issejjew nduru lejn Omna Marija u ngħidula nitolbuha nofrula dis-sitwazzjoni li fiha qegħdin ngħixu bit-talba li talbitna minn din il-kappella stess. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Il-maqdes ta' Pinu, il-firxet id-dija, li tixet imħabtek, tana Marija. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria.